451,000 tajjeb jon 867,000 euro. Kienet somma rekordi li nġabret il-ħadd waqt il-maraton organizzata minn ALS Malta, xandira ta' 12 sija li bdiet f'nofsinhar li kellha t-tema Il-mirakli jsiru. Bjorn Formosa, l-fundatur ta' ALS Malta, qed ikompli jmexxi din il-kampanja ta' ġbir sena wara l-oħra bilan li jgħin nies li jsofru minn mart neuroloġiku. Din is-sena l-fondi miġbura marru għal dar Bjorn Respite, residenza li tiġabdi t-opera u li ddedikata għal nies li jkollhom bżonn kura temporanja. Matul il-maratona tal-ħadd intwerew diversi filmati ta' persuni li bħalissa huma residenti f'dar Bjorn ħal-Qormi u anka dik ta' Ħażebbuġ fejn l-udjenzi setgħu jaraw il-ġid li jagħmlu dawn id-djar. Pazjenti li jbatu bl-ALS jirrikjedu l-kura 24 sija kuljum kif ukoll apparat speċjalizzat għajnuna li tiġi offruta kuljum grazzi għall-ALS Malta. Bjorn Formosa min-naħa tiegħu irringrazzja lil kulħadd tal-appoġġ finanzjarju e kif l-unika mod illi bih ALS Malta tista' tkompli tgħin il-pazjenti li jbatu b'din il-marda huwa permezz tad-donazzjonijiet.